Is-sibt filgħodu grupp ta' ex-plejers tat-tim nazzjonali Malti naqdu flimkien biex jagħtu rikonoxximent lil Fader Hereditaria Ferro, persuna li ta' ħafna lill-futbol Malti speċjalment fejn jidħol l-iżvilupp ta' plejers żgħażagħ. Fader Heder twieled fit-28 ta' Ottubru tas-sena 1934 f'Ħaltarxien. Il-karriera kalċistika tiegħu bdiet ġewwa l-oratorju f'Ħaltarxien fejn hemmhekk kien jilqa' diversi tfal li kellhom tant tal-qalbhom il-logħba tal-futbol u eventwalment huwa spiċċa coach ta' Tarxien kif ukoll Hibernians peress li dawn kienu kollha tfal li attendew l-oratorju. Fis-snin 70 huwa waqqaf fiċ-ċentru sport edukattiv fejn minn hemmhekk ħarġu plejers illum il-ġurnata jissejħu leġendi tal-futbol lokali f'pajjiżna. Fader Heder wettaq ukoll xogħol ġurnalistiku sportiv lokali u anke barra minn xtutna li laqgħu ma' plejers leġendi tal-futbol mondjali fosthom il-Brażiljan Pelé li kienu wkoll stiednu għal mawra fil-Gżejjer Maltin. Iktar tard ħolm oħra li wettaq kienet il-Millennium Chapel ġewwa San Ġiljan. One News kien preżenti waqt din is-serata ta' rikonoxximent fejn iltqajna ma' numru kbir ta' ex-plejers tat-tim nazzjonali u tkellimna ma' wieħed minnhom, Raymond Vella, magħruf bħala l-Mundu, li qalilna li għalih Fader Heder kien pilastru fil-karriera tiegħu. Fader Heder naħseb kien kollox għalija, tista' tgħid il-karriera wara li kelli 16 sena anzi. Konna fiċ-ċentru tiegħu kien jiġifieri fetaħ iċ-ċentru u bażikament kien instrumentali għalija naħseb. Iltqajna wkoll mal-President Emeritu Dr. George Abela fejn qalilna kif bdiet ir-relazzjoni tiegħu ma' Fader Heder. Ma kont ninżel il-Furjana, ċentru sports edukattiv, hekk bdiet ir-relazzjoni. U għadni kemm rajt il-minuti tal-laqgħa ġenerali li kont attendejt, bad naturalment iktar tard fl-82 meta sirt President tal-MFA, naturalment Fader Heder imbattajnieh ir-rwol ta' direttur tekniku tat-tim nazzjonali Malti. Fl-aħħar u mhux dinqas staqsejna lil Fader Heder x'fisser għalih dan ir-rikonoxximent u din il-laqgħa ma' dawn l-ex-plejers. Nirringrazzja l-bambin ta' dil-ħajja li tani u ta' daw kollha li baqgħu japprezzaw dak li ħadu. Jien ma kontx waħdi f'dawn l-oppożizzjonijiet, ma kienu huma stess illi tawni l-ħajja. Dak li tajthom jien ħadd iżjed milli tawni huma.